L-għajdut kienu vera, kollox jinsab lest sabiex l-ajruport jerġa' jiftaħ minn Ġunju b'numru ta' titjiriet limitati. Il-Ministru għat-Trasport Ċipriot Yanis Karousos f'komunikat lill-medja sostna illi mix-xahar id-dieħel ser tinfetaħ ir-rotta bejn Malta u Ċipru. Dan kollu wara ġimgħat sħaħ ta' għeluq minħabba l-COVID-19. Fost ir-rotot illi ser jiftħu hemm il-Greċja, l-Awstrija, il-Polonja, il-Ġermanja, l-Estonja kif ukoll l-ajruport Malti. Ftit wara li Net News ir-rapport ta' din l-aħbar, l-awtoritajiet tas-saħħa konfermaw illi l-ajruport ser idum magħluq sal-15 ta' Ġunju, b'dak illi ser jiġri wara din id-data għadu mhux ċar. Dan jaqbel ukoll ma' dak illi qed isostnu diversi sorsi fl-industrija illi sal-aħħar tax-xahar id-dieħel ikun fetaħ l-ajruport. Fl-aħħar jiem ta' April, il-Ministru Chris Fearn kien ċaħad kategorikament illi Malta kienet ser tkun qed tiftaħ l-ajruport fi żmien li ġej. Dan qalu f'intervista li kienet qed issirlu waqt Xarabank. Meta kien mistoqsi dwar il-ftuħ tal-ajruport, Fearn kien der urtata l-aħħar u giddeb lill-preżentatur fil-waqt illi qallu li l-informazzjoni li kellu ma kienitx veritiera. Informazzjoni vera għandna, minuta, tieni ftit ċans. L-informazzjoni għandna vera. Tieni ftit ċans. L-informazzjoni għandna vera. Qed insaqsuk biex nivverifikaw il-fatti tieni ftit ċans. Aħna qedna mill-bidunet. Marku paċenzja. Tox tgħid li għandek xi informazzjoni, issek għandek xi ħaġa. Jien qed nivverifika biex tagħtina l-fatt biss. Minix qed nipprova nispjega. F'dan il-mument huwa kmieni biex nibdu naħsbu li ħanġibu xi turisti lura lejn Malta. La flight wieħed u laqqas 10. Madankollu wara din il-pożizzjoni meħuda mid-Deputat Prim Ministru l-għada il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli żvelat illi kienet qed tippjana l-ftuħ tal-ajruport. Waqt laqgħa bejn il-Ministri tat-Turiżmu tal-Unjoni Ewropea hija spjegat illi preżentat 6 proposti, inkluż illi l-Gżejjer Maltin ikollhom protokolli ċari dwar l-ivvjaġġar u li pajjiżna m'għandux jistenna vaċċin qabel jaġixxi. Meta l-Ministru tat-Turiżmu semmit dawk illi qed issejjaħ rotot siguri, kienet identifikat 9 pajjiżi, Ċipru ma kienx jissemma f'din il-lista. Id-9 pajjiżi kienu il-Lussemburgu, in-Norveġa, is-Serbja, is-Slovakkja, l-Awstrija, ir-Repubblika Ċeka, il-Latvja, il-Litwanja u Iżrael.